Il-lejla u l-aħħar ċans biex il-votanti eleġibli li għadhom ma ġabrux id-dokument tal-vot tagħhom għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u l-Kunsilli Lokali jagħmlu dan mis-sala tal-att tal-voti fin-Naxxar u mill-uffiċċju tal-karti tal-identità fir-Raba ta' Għawdex. Il-kap tal-Uffiċċju Elettorali tal-Partit Laburista Lewis Gatt qal li dan jista' jsir sa nofs il-lejl u l-persuna trid tieħu magħha l-karta tal-identità. Dawk il-persuni li għal xi raġuni tilfu il-karta tal-identità ħajkun hemm desk apposta tal-Identity Malta fej l-Identity Malta tkun qed toħroġ karta tal-identità temporanja u b'dik il-karta tal-identità temporanja l-elettur ikun jista' jiġbed id-dokument tal-vot tiegħu personali. Is-Sur Gatt saħaq dwar l-importanza li jinġabar id-dokument tal-vot biex persuna teżerċita id-dritt tagħha, appella biex il-votanti jimlew il-kaxxi kollha ħdejn l-14 il-kandidat tal-Partit Laburista. Infakkar li dell-elezzjoni ma tintrabaħx bronijiet imma tintrabaħ bis-siġġijiet. Għaldaqstant huwa importanti li dak il-vot tiegħek jibqa' jintiret fuq il-kandidati Laburisti kollha. Ovvjament hemm il-preferenza tal-elettur jeżerċita l-preferenza tiegħu imma fl-aħħar mill-aħħar dak il-vot jibqa' fuq il-Partit Laburista. Spjega li n-numri jridu jinkitbu b'mod ċar u ma jkun hemm l-ebda sinjal ieħor fuq il-polza tal-vot. Il-1 ikun line dritt, is-7 ma nagħdux naqtaw is-7, iktar ma n-numru jkunu ċari, iktar aħjar. Importanti li n-numru ma jkunux imissu mad-dawra tal-kaxxa, ikunu lejn in-nofs il-kaxxa, ħalli jevita li jkun hemm iktar voti dubjużi. Is-Sur Gatt qal li l-Partit Laburista se jipprovdi trasport għal dawk li ma jistgħux jimxu jew imorru jivvutaw, appella biex kull min għandu xi problema iċempel l-Uffiċċju Elettorali tal-Partit Laburista fuq 8007 2257. Qal li min jixtieq lajnuna waqt il-votazzjoni għandu jitloba lill-assistenti kummissarji elettorali. Importanti wkoll illi dawk il-persuni li għandhom aktar minn 75 jew li għandhom il-karta ta' diżabilità dawk jistgħu jaqbżu l-queue anytime. Dawk il-persuni illi għandhom iktar minn 65 sena jistgħu jaqbżu l-queue wara s-siegħa u nofs. Nappella illi l-elettori nhar is-sibt li ġej jmorru jivvutaw kemm jista' jkun kmieni jridu jieħdu magħhom iż-żewġ dokumenti ta' votazzjoni tal-Kunsill Lokali u tal-Parlament Ewropew. Il-votazzjoni se tkun miftuħa bejn is-7 ta' filgħodu u l-10 ta' filgħaxija. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.